It-tlieta filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg żar il-kumpanija Hands-On Systems li tinsab il-Mosta Technopark, kumpanija li tissupplixxi apparat ta' trekking lil diversi kumpaniji lokali u anke internazzjonali. Llum kellna l-opportunità naraw hands-on li din kumpanija fil-fatt toffri diversi soluzzjonijiet sabiex wieħed ikun jista' itejjeb il-preżenza tiegħu, l-apparat tiegħu, il-mod ta' kif ikun qiegħed jopera, kif jaħdem. U allura huma sistemi li jistgħu jintużaw kemm f'postijiet pubbliċi, kemm għal kumpaniji privati, kemm għal min ikun qiegħed jimporta, jesporta, kemm allura fuq persuni, fuq anka prodotti, manka wkoll fuq livestock kif tallimna anka llum. Mal-wassa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista ntlaqa mill-Projects Manager ta' din il-kumpanija Luke Muscat fejn kellu l-okkażjoni li ltaqa' ma' numru ta' ħaddiema illi jaħdmu ma' din il-kumpanija. Saħaq li bħala partit huwa importanti li jkompli jiltaqa' ma' dawk li qed jinvestu fir-riċerka u l-innovazzjoni għax din hija l-politika li l-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jimbotta dan għaliex l-opportunitajiet li hemm madwar id-dinja f'dan is-settur huma kbar. Rridu nibdew inħarsu verament bi pjan u b'mod determinat li kif nistgħu ngħinu mhux biss l-industriji differenti imma wkoll lil min ikun qiegħed jinvesti fil-pajjiż biex ikun aktar effiċjenti. Bernard Gregg fakkar kif hu dejjem saħaq fuq il-bżonn ta' aktar investiment f'setturi li joħolqu niċeġ ġodda f'pajjiżna. Meta tkellimna fuq 10 setturi ekonomiċi, is-sena l-oħra konna qegħdin naraw il-possibilità li l-ekonomija f'pajjiżna tikber mingħajr ma nagħmlu ħsara l-ambjent, tikber mingħajr ma jkollna aktar kostruzzjoni li m'għandniex bżonn. Il-pjan irid ikun ċar. U allura t-twemmin politiku tagħna jibqa' li nkomplu nħarsu lejn dawn il-possibilitajiet u nieħu pjaċir nara li kumpaniji serji bħal dawn qegħdin fil-fatt ikunu huma stess id-driving force biex ikun hemm din il-bidla. Aħna bħala partit mhux biss naħdu pjaċir b'din il-bidla imma rridu nkomplu wkoll nagħmlu attwali fuq livell nazzjonali. Bernard Gregg saħaq li l-Partit Nazzjonalista dejjem enfasizza l-importanza ta' aktar investiment f'dan is-settur. L-Internet of Things, kif anke tkellimna sa oħra fil-kampanja elettorali, huwa wieħed mill-modi direzzjonijiet fejn aħna nemmnu li hemm opportunità kbira għal dan il-pajjiż. Dan huwa llum fid-dinja, però f'dal pajjiż sfortunatament qatt m'hemmx l-aptit politiku mill-gvern preżenti biex jimbotta u biex jinvesti u biex jinċentiva ħalli verament ikun hemm dan l-iżvilupp neċessarju ħalli nkunu poplu aktar effiċjenti. Għal din iż-żjara preżenti mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm id-deputati Adrian Delija u Ivan Bartolo.